Tagħmel meta inti tgħaddi minn traċedja. Ġifieri għal min ma jafx dan Alex Zanardi kien vera sewwieq tajjeb tal-Formula 1, telef saqajh, biddel l-isport għax bla saqaj u rebaħ f'dak l-isport ukoll. Flok ma qal ara miskin jien, xi ġrali. U tmewwet, l-istess bħal Niki Lauda li qegħdin niċċelebraw Ma tantx nafu, sorry, ma tantx. Imma għalhekk ġejt kontart mela. Ejju, le. Tana spjega eċċezzjonali u fuq Ajja. Niki Lauda lillum Ħallina, funeral osma' tiegħu ekku. Però meta kien qabdet il-karozza nħaraq dan u xorta waħda reġa' ma rikompli jirba tiftakar minnu. ta' suċċess. Kif inti? Tajjeb ħafna, inti. Jiena ninsab mhux ħażin. Dak Nista' nkun aħjar imma tiflaħ? l-allerġiji iwa jaffettwawni. Imma nagħmel l-almu tiegħi biex nibqa' għaddej bl-aħjar mod possibbli. Prosi. X'għandna? Xej partikolari, xbejn. Jiena llum ġibt miegħi ħsibijiet illi naturalment ikun qed nisma' matul il-ġimgħa jew jkunu riċenti. Hemm min jemmen ġan illi iktar ma tiċċaħħad aktar aħjar. Mela qisu għandek inti miżin, tajjeb, kejl, u tgħid iktar ma nkun preċiż f'dan il-kejl aktar ħajħroġ riżultat tajjeb. Jekk inti perit iwa, għax inkella tagħmel. Ma tkunx ferit sew. Ma tkunx perit sew. Però fejn jidħol min ikun jixtieq ineħħi x-xaħam ġan, jew itejjeb saħħtu. Ara kemm ironika. Sabu li jekk inti ma tkunx daqshekk preċiż, jew inkella l-kelma Maltija iffittat biex ma nużawx il-kelma ossessjonat jew ossessjonata. Sabu illi għax inti ikollok lok għal break kemm f'dak li tiekol u anka fl-exercise, tipikament kapaċi inti illi żomm dak il-patterns li qed jagħtuk riżultati għal ħafna iktar tul ta' żmien milli kieku toqgħod tkun iffittata żejjed. Ħaġib eżempju konkret. Ma dak kważi qed inqalbu dak kollu li ntalmu. U l-problema ġan, jekk inħarsu naqra lej mhux Malta biss lej id-dinja kollha. Bdaw il-ħafna dieti li jeżistu. Bdaw il-ħafna teoriji li jeżistu. X'inhu jiġri? In-nies għadhom qed itellgħu il-pejs. Xorta. Il-gvern anka u Malta qed jonfoq il-miljuni fuq affarijiet li jistgħu jkunu x'in il-kelma bil-Malti prevenuti. Jiġifieri vjew va li għandna bħalissa jew mhux qed jiġi attwat, mela forsi hawn l-informazzjoni imma mhux qed inwettquha, jew inkella hawn informazzjoni li mhijiex daqshekk faċli li tinftiem. Ma ma tinix ċans li aħna nitħawdu għax dak li jkun jgħidlek isma' jiena ninnota li jekk ma nikolx ħanonqos. Mela biex jiena nonqos mill-ħxuna li għandi, irrid niċċaħħad ftit. Mill-banda l-oħra irrid nistrapazza ftit biex inżomm dak li jiena l-ewwel iċċaħħat minnu issa gwadanjajt il-figura li nixtieq u li tħossok aħjar, mhux biss li tgwadanja l-figura. Allura l-verità hija isma' x'nagħmlu mhux kulħadd jekk irid jieħu 4 birra kuljum, għax ma jieħux 4 birra kuljum. Ifhimni, ħanibdilek naqra anka minn dak li kont bdejt insemmi ftit tal-ħinilu. Illi sfortunatament nemmen illi huma żewġ każijiet li qed insibu. Kemm illi ċertu informazzjoni mhijiex daqshekk applikabbli. Jiġifieri inti x'tisma' u x'titgħallem meta tiġi biex twettqu, issib illi mhux reali għalik, diffiċli għalik biex tagħmlu u ħanġib eżempji konkreti. Imma hemm ukoll informazzjoni li minkejja li hija tajba mhux qed tiġi applikata. Mela ħanibda bl-ewwel każ. Dejjem naqbdu u ma nixbaqgħet insemmih il-famuż li bil-fors trid tiekol kull 3 sigħat inkella ma tonqosx. Dak ma jagħmilx sens. Tismagħha inti ġan u tgħid orrejt mela jiena beħsib li neħħi naqra żaq pereżempju jekk għandi mela ħabda nikol kull 3 sigħat. U bdejt l-ewwel ġurnata u forsi għax tant kont iffukat fuq di xi ħaġa ġdida l-ewwel ġurnata għamilta. It-tieni ġurnata forsi għamilta wkoll ma t-tielet darba il-lanġli tal-alarm dejjem idoq. Qisni sirt naħdem jiena qisni robot. Bla ħajja tiġi jsek qiegħed ix-xogħol. Hemm min jgħidli inpoġġi bil-qiegħda biex fl-aħħar intella naqra xogħol għax waqaf idoq il-mowbajl, daqli l-alarm issa biex niekol, erġa' murkul, erġa' tħawwat u erġajt m'għamil xejn illum. Fil-verità mbagħad jiġri dak li jkun jolli kollox jgħid mela jiena di ma toċċa lija xbin jiena kundannata biex nibqa' mbaċċa għax ma sax nikol 3 sigħat. Meta tkellimna kemm il-darba, il-verità hija ġan, illi mhuwiex fiex ħin tiekol, imma x'tiekol u kemm tiekol. Jiġifieri. Eżempju banali, jiena nista' ngħid għandi 2000 kalorija, pereżempju ħanġib eżempju ta' mara tipika, għandha bżonn 2000 kalorija. Dawk l-2000 kalorija tista' tikolhom jew tqassamhom 4 darbiet matul il-ġurnata, jew tista' pereżempju biex nesaġera tikol 1000 u 1000. F'ġurnata xorta kielet 2000. Hemm min jgħidlek xi jien nippreferi nikol kull satej. Mhux problema, kull naf 200. Jiġifieri jekk jiena rrid nieħu borma aġin. Sewwa, nieħu nofs kilo aġin. Illum.
U għada nerġa' nagħmel l-istess. U l-pitata nerġa' nagħmel l-istess. Jien mhux se jaħxien. Ġan, komplessa. Flima sens, illi jekk inti taħraq iktar minn dak l-ġin li kilt, Iva. ġismek qiegħed f'deficit. Da jisamu ħafna il-politikanti d-deficit, imma aħna deficit ta' kalorijiet nitkellmu. Illi jekk jiena kilt dal-ammont, però ħraq dal-ammont matul il-ġurnata għax qed niċċaqlaq, tajjeb, jiena kilt xorta tlift mix-xaħam. Imma x'in il-problema? Il-problema edaw. Mhux ġast kemm kilt illi jott, imma x'kilt. Mela pereżempju, ħanġib eżempju banali. Jekk jiena mmur ġo ħanut tal-fast food Sew. u nixtri burger kollha żejt, tajjeb hemm min jgħidlek tiftaħ li l-aptit. Naqblu. Erba pizza per eżempju, jinżlu li għaser. Erba pizza ġan, mela ħanġib eżempju ġan. Inħossni ħażin, imma darba fil-neħodu. Nafx qed tajt. Mela jiena pizza minn daw taż-żejt, ta' mhux minn dawk li jkunu. dak li siru parti mill-karta, Dawk li l-karta tiġi b'teħel magħhom. Streċċensi. Issa, mela jekk Kun hawn min jgħidlek hawn min jieħu waħda kuljum. Ekku. Mela, ara. Il-kunċett kollu huwa dan. Illi jekk jiena kil dawk l-erba' pizza matul dik il-ġurnata, ejja ngħidu kelli hemmhekk 3000 kalorija. Sewwa. Mela x'se jiġri? Jekk ġismi jiena jaħraq 3500 ġan. Avolja kilt dawk il-pizza, jiena ġismi tilef ix-xaħam overall fil-ġurnata, jiġifieri jiena kilt dawk biss. Imma ħraqt iktar minnhom. X'qed nipprovaw ngħidu? Illi inti immaġina kelli l-karozza llum tajta 60 euro petrol. Ok. U għablejt il-lunch li kemm tajta petrol illum, però inti tant dom tiddur ma' Malta li ħlaqt 70 euro. Iġifieri wieħed irid jibda jkejjel skont il-ħajja tiegħu. Bla dubju ta' xejn. Iġifieri jekk inti fil-ġurnata tiegħek ma taħraqx Ekku. 1000 kaloriji, m'għandikx għalfejn tiekol 2000. U nifhem li da mhux suġġett faċli ġej. Imma jien ħalli nġi mod ieħor. Prosit. Jiena l-ewwel wieħed issa ħajti kont sportiv ħafna. Ara kemm il-programma għamilt. Ara kemm jiġu nutritionists differenti u nisbħalek mhux biss sportivi, motivaturi, coaches, etc. Però jien f'ħajti qatt ma kejjil bil-kaloriji. Il-moment li nasal biex inkejjel bil-kaloriji, ngħid jien wasalt fi stati b'disprat ħajti. Ġifieri meta nmur Nikol Maxatu jgħidli għax illum kilt il-kaloriji da bis-serjetà. Le, naqbel miegħek 100%. U jiena qed nispjega x'jiġri fil-ġisem. Mhux qed nappella għal dak li jkun għax huma l-vera minoranza illi jsibu sistema aħjar illi jgħoddu l-kaloriji, però b'mod ġenerali, jekk aħna kilna ċertu ammont, però ħraqna aktar minnu, mela ġismi qiegħed f'deficit. Iġifieri ġismi mhux qiegħed iżomm enerġija, kaloriji żejda għax ħaraqhom. Fimtek. Mela anka jekk jien għażet li nieħu dik il-burger tqattar biż-żejt u kilt lilha biss fil-ġurnata, jekk ħraqt iktar minna, Għandi bżonn għandi bżonn jew ngħidu hekk ngħidu xorta tlift ix-xaħam. Issa fġieħ il-bambin, għax hawn min jista' jikwotani u jgħid, da qed nikol il-burger u tajjeb jiġifieri. Jiena qed inġib eżempju fjak ta' kif il-ġisem. ta' wieħed mill-iktar ikel medjokri ma li n-nies jiġġennu għalija. Ekku hi. Sewwa. Issa x'in il-problema ġan? Il-problema qedaw. Kemm hawn minna illi f'ġurnata waħda ħajklu dik il-burger biss? U kemm hawn minna jifmux fiha dik il-burger? Dik il-burger minkejja li inti orrajt forsi ħadd lilha biss għad bil-ġuħ il-bqija tal-ġurnata, għad tissaporti, għad lura. Minkejja kollox, anke jekk għamilt hekk, il-valur ta' dak il-burger, x'fih dak il-burger, lil ġismek mu qed jgħinu bl-ebda mod. Anzi. Ħlief dawk li ftit sekondi illi inti għad xi pjaċir. Tiddisfa il-kilba tiegħek. Il-kilba tiegħek għax il-bqija arterji xaħħa ma Titfa' l-problemi fik. Titfa' l-problemi u żid Mhux qed jakkwista ġismek qed imur. x'qed jitlef, m'hawnx bħalek. Burger biex wieħed jaħdem burger tajjeb. Għandek mill-inqas 15 euro. Ġifieri kull ma huwa inqas minn 15 euro huwa imbarazz. Dik il-verità, ġifieri bir-rispett lejn. Mhux iżidlu miegħu ukoll. Ġifieri dik hija importanti ħafna. Mela, hemm dak it-talim kif qed ngħidu ġan. Tal-istess biex ma marrux il-bot, għax hawnhekk ikun hawn min imdorri jkoll b'dan il-mod u jgħidlek ħaġa oħra. Fil-ħajja tinvesti, dika dejjem qed tienna inti, tinvesti fik innifsek inti stess. Ekku. Ġifieri ħadd ma jgħidlek trid tikol dal-burger dal-istess bħal tip ta' ġin u ġin. Laħam illi huwa mimli injections biex jibqa' mod sabiħ eċetera, u laħam ieħor illi il-prezz tiegħu huwa ola. Għaliex ovvjament huwa limitat, wieħed għandu jara. Jew il-favorit tiegħek il-laħam tal-landa. Taka, żommu għalik il-corned beef. Istess ma morrux, aħna nitkellmu u nitkellem bħala xnukkar, il-ħut.
ħuta Maltija taf tkun jinnaf pesce San Pietro minna u Malta taf tiġi 25 euro. Pesce San Pietro mill-Oman tiġi 5 euro. Ġifiri il-prezz huwa dak li hu issa mbagħad wieħed ma jridx ikun ħanuża l-kelma ċuċ illi jmur ġo restorant u jgħidlek li għax dik l-istess ħuta. Ġifiri aħna l-edukazzjoni hija kruċjali. Dik kollha, ġifieri u fil-fatt anke ħanimxi għattini waħda, bad hemm informazzjoni. 3 euro burger x'jista' kemm x'jista' jkun fihla? Min jaf. Kif jista' jkun? Inkredibbli, imma insomma. Le, ma tajjeb illi nitkellmuhom daw l-affarijiet. Min jafx fihom. Għax kif jista' jkun? Min ikun qed jagħmilhom jista' jkun jaf. Ġifieri dawn ma fajt li kważi huma top secret, ġifieri ir-riċetta jqogħdu attenti li ma tillikja bl-ebda mod. No wonder. Anyway. L-istess kif li kell għandek ix-xorb ukoll. Ma wieħed irid jibbilanċja. Hemm imbagħad informazzjoni tajba ġan, illi ma wettquwiex. Mela pereżempju kemm hawn min jgħidli Mat, x'nista' nagħmel? Jiena ma rridx nagħmel exercise jew m'għandix ħin. Ngħidilhom għalfej ma tixtieqx tagħmlu l-exercise. U jien naf għax ġurnata xogħol nippreferi noqgħod nara television. Ngħidilha dik hija għażla tiegħek. Mela inti għażilt li ma tiċċaqlaqx, tistennix li jkollok ir-riżultati ta' min jiċċaqlaq regolari. Semmejta kemm il-darba ħa nerġa' nsemmiha. Kieku l-exercise kien pillola waħda, awtobba kbar fid-dinja jgħidulek ġan kienet tiswa l-miljuni. Għax m'hawnx mediċina illi tik il-benefiċċji kollha tal-exercise mingħajr is-side effects. Mela pereżempju ħanibda. Tnaqqas miż-żaq, tnaqqas mill-hips, tnaqqas mis-sizes, ittejjeb in-nifs. Aħjar id-diabete, aħjar il-livelli tal-kolesterol, tnaqqas ir-riskju ta' attak tal-qalb. Is-self-esteem jola, kif tħossok miegħek innifsek ħad tħossok aħjar. L-uġieħ ta' ras jonqos. Ħadd qum aħjar, ħadd torqod aħjar, ħadd naqqas l-uġieħ tax-xatka. Biżibilju. Għajd li ma pillola ħadd tikdak kollu u bħala side effect forsi jkollok għall-ewwel jum eqtuħ tal-aħam tlieta. Tajjeb, side effect ieħor huwa li tiddedikalu il-ħin. Però dak huwa ta' vantaġġ mhux ta' żvantaġġ. Għax hekk aħna dejjem aħna fix-xogħol fil-familja u ma naqtawx, ċertu problemi li jinħolqu fuq ix-xogħol u tal-familja ma nistgħux ninqalgħu minnhom mela ħad tkun ħafna iktar diffiċli illi nsolvuhom. Waqt li jkun qed nagħmlu xi ħaġa oħra bħall-exercise qed jiġuna l-idejat ta' kif dawk il-problemi ħansolvuhom. Issa l-biċċa jadin imma biex naqdu ma dak li tlaqtilna bih. Illi wieħed qed tgħid kemm jista' jkun timxi metodiku fejn jidħol l-isport. Imma mbagħad fejn jidħol li kienet tgħid li isma' ma tix tiffitta. Daw mhux kontradizzjoni. Grazzi għax kon insejdet l-importanti mill-ewwel waħda. Illi qed illi ċertu informazzjoni mhijiex applikabbli għan-nies. Mela hemm min jgħidlek trid titrenja kuljum gidba faħxija. Hemm min jgħidlek illi mit-tnejn sal-ħadd trid tiekol bleżatt jew trid toqgħod bil-fors kejjel kaloriji kuljum, gidba oħra. Ħanpoġġuha f'kuntest. Mela, l-ideali biex inti tkun taf x'għandek tiekol u kemm tiekol, hemm nutritionists u dietitians illi fost l-oħrajn ħajsibulek kemm għandek bżonn tiekol kaloriji. Imbagħad dak l-ammont ta' kaloriji ħajsarfulek, ħajtuk metodi prattiċi ta' x'tista' tiekol biex tilħaqhom. Mela inti flok ma toqgħod tott in-numri, tgħid orajt mela jiena fil-kastija għandi bżonn daqshekk hekk, daqshekk hekk u daqshekk hekk. Pereżempju, għandi bżonn daqshekk ħaġin, daqshekk ton ta' żejt tal-mod tal-kelma u daqshekk ħaxix. Huma ħajsarfuhomlok, ġifieri inti m'għandekx għalfejn toqgħod tot. Però again, jekk inti ħad tkun kapaċi li tgħid issib filgħaxija ħrixt u jiena ħadd ġiex ta' tsimbit, tlieta, naturalment iktar ma mmorru l-bot imbagħad ma nipretendux illi ħajsir il-mirakli mhux hekk. Ġifieri jien għandi naqra żaq għax nafx niekol, jien nafx nitfala. Il-ħadd war nofsinhar jekk il-formager tiegħi għandu naqra zokra, għax hu jafx nitfala. Kemm zokra fadallu. Kemm zokra. Il-ħadd war nofsinhar jekk kienet ħireġ mod tal-familja, jiena naf illi jekk dakinhar ħadd pizza żgħira pereżempju minn flok salad, jiena bqajt on the right track għax naf illi minn nhar it-tnejn jiena ħankompli fejn ħallejt. Kieku lil ġismi u lil moħħi ngħidlu mit-tnejn sal-ħadd bla break ta' xejn, strict u dan wara ftit ħata biżli, nolli kollox u ma nagħmel xejn. Mela minkejja li fil-prattika ma tagħmilx sens, tagħmel sens forsi fil-liġi. Fir-riżultati mhux ħa tagħmel sens lanqas għax aħna li nipprattikaw li jgħod. Allura hekk inti prattika li jkollok break. Kemm fl-exercise, kemm fl-ikel tiegħek, ċans huwa li żomma għat-tul ta' żmien. Le, m'għandekx għalfejn tikollok 3 sigħat, le, m'għandekx għalfejn li inti ma jkollokx break, il-famużi cheat meal, le, mhux bil-forsi tenja kuljum, sib sistema illi inti komdu biha li kapaċi anke tistaqsilek innifsek tajt din immaġinani nagħmilha għat-tul ta' żmien. Jekk le, ibdilha issa, taħlix iktar żmien. Però jekk tajt kapaċi ta' għat-tul ta' żmien din nibqa' nagħmilha, mela ħa nagħmilha. Jiġifieri, jekk jiena nagħmel perjodu xhur illi ngħid isma' ħanżid ftit iktar it-taħriġ. Għaliex iż-żmien illi ġej jiena ħan ikol naqra iktar. Inkun qed nirraġuna tajjeb? Ħafna. Ġan, ħafna nies jiskandalizzaw ruħhom kważi meta ngħidilhom din. Però
Ian Thorpe, illi huwa wieħed mill-aktar awwiema li qatt rebaħ titli fl-awm, jikol ma' 6,000 kalorija kuljum. 6,000. Qed ngħidu it-triplu. Ma nafx kemm il-pizza jiekol dak kuljum. Qed ngħidu it-triplu tal-li tikol mara normali. Imma għax minn dak is-6,000 ejja ngħidu juża 5,500 minnhom, da ma sarx daqs dinja. Laqqa xejn. Għax da ftit għandu differenza jekk ma jaħraqhomx kollha. Mhux se ngħidlek illi jaħraq iktar milli jiekol għax inkun qed Jixrinkja kieku. Jixrinkja. Imma Alla jbierek il-muskulat sabiħ allura Tatjat, sew. żgur mhuwiex f'deficit. Sussu Allora x'qed paw. nipprova ngħid? Illi inti iktar ma tagħmel eżerċizzju, aktar ħajkollok bżonn tiekol. L-ironija tan-nies hija di, ma nixxaqlaqx u ma nikolx. Mela ġismek, mela inti qas qed tistimulaħ, laqqas qed ittieħ pjaċir għax forsi għal min qatt ma esperjenzaħ ma jifhimnix, min ġieli jagħmel exercise ħaj jifhimni. L-exercise itik pjaċir, iħossok iktar kalm, tgħinek iktar anka bażikament illi anka l-moods ikunu aħjar. Issa jekk inti ħadd tagħmel dak l-exercise ħajkollu bżonn tiekol, il-koll nafu li kelli ferraħna ukoll. Eżatt. Alla flok ma tiċċaħħat minn kollox ħammur għas-suġġett tal-lum, l-aħjar illi iżżid l-exercise għax permezz tiegħu tista' anka żżid l-ikel. Proset ħafna, jider li ħafna u kol kienu għedin jisiegwu għalix jibdew deħlin ċertu kommenti ħelwin fuqek fostom rigward x'qata xarandu. Nselli għal-kunjatu. Uja, u kollox fej franka, ġifiri jaqta xaru bxej. Ovvjament rriti għot attent għax jek ikon ħazin jaff jħodlok dak l-izbal kultant, apposta. Jew kolli xinejt ma tfajla ġili ħadli bieċa minn widni. Bicċa minn widni, nimmaġina. Alla ħares bil-kontra xie spiċċa bla widnejn u ġifiri. Le, vera. Grazie ħafna lilek u fidejkom biex dan il-parir ma tħallux għaddejn għalja. Għamlu intom il-ħajja ta'kom.